Gvern ġdid nazzjonalista huwa kommess implementa bidla għall-impjegati fis-settur pubbliku għax għalina kulħadd għandu valur. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta s-sibt filgħodu għamel intervent telefoniku fuq Net FM. Aħna għalina int għandek valur. Irriduk tikber, irriduk tissaħħaħ. Gvern ġdid nazzjonalista u kommess li fl-ewwel ftit xhur tiegħu jimplementa bidla għall-impjegati fis-settur pubbliku billi niggarantixxu stabilità u kwalità tax-xogħol aħjar. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li l-ħaddiema jkunu inċentivati sabiex ikunu jistgħu jaħdmu aħjar. Dan isir billi jkun hemm bilanċ aħjar bejn ix-xogħol u l-ħin mal-familja, tiżdied il-capping preżenti ta' emergency leave u jkun hemm promozzjoni għal iktar eżerċizzju fiżiku. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista għal ħaddiema fis-settur pubbliku. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen fil-valur tal-ħaddiem Malti, partit li jemmen li pajjiżna dejjem jista' jibqa' miex il quddiem permezz tal-ħiliet tal-individwi. Ma gvern ġdid nazzjonalista, kull minnu fin-negozju u sejjer tajjeb ser imur aħjar. Dan il-ħsieb tagħna qegħdin naraw imma li nwettquh ukoll b'mod ċar bil-politika tagħna. Għalhekk ħabbarna li fost oħrajn ser intellaw il-bracket tal-VAT exempt minn 30,000 għal 60,000. Filwaqt li ringrazzja lil daw kollha li taw l-għajnuna tagħhom fil-maltemp li laqat lil pajjiżna din il-ġimgħa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Ministru Ejjem Borġ m'għandux rispett lejn l-intelligenza tal-poplu Malti għax il-fenomenu tat-tibdil fil-klima ilu magħna snin. Li dawn fuq 400 miljun dawk kif qalu huma. Però mbagħad xorta waħda nispiċċaw b'Malta jew nofs Malta blokkata minħabba x-xita. Nerġa' ngħid dan huwa falliment kbir ta' Ejjem Borġ. Dwar l-aġir tal-Speaker Anġlu Farrugia, Bernard Grech qal li l-Speaker stess qal li qiegħed hemm biex iħares l-interessi tal-Gvern, ħaġa li tmur kontra l-ġurament li ħawwa stess. Għalhekk quddiem dan kollu hemm bżonn urġenti li ssir riforma tal-Parlament fejn il-Gvern jinżamm kontabbli tal-aġir tiegħu. Aħna nqisu li hemm bżonn urġenti li ssir riforma tal-Parlament sabiex dan ikun taksew istituzzjoni demokratika li twettaq skrutinju effettiv u effiċjenti tal-ħidma tal-Gvern u nżommu kontabbli lill-Gvern u lil kull politiku matul il-leġislatura kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar Vitals fejn qal li ma jemminx li dak li kien konsulent fil-kabinett ta' Joseph Muscat, Robert Abela, ma setax ma jkunx jaf x'inhu għaddej. Iżda issa ma jistax jibqa' jiddefendi dan il-ftehim u jgħid li miexi kollox tajjeb. Aħna nemmnu li l-ewwel jiġi il-poplu Malti wawċi, tiġi s-saħħa tal-poplu Malti wawċi u mhux se nħallu l-ebda parassita ikompli jieħu il-miljuni kbar issa 70 miljun fis-sena minn ħalq il-poplu Malti. Dwar il-pastor li għamlet Roberta Mezzola l-erba li għadda, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista reġa' kien fuq quddiem fil-mumenti storiċi ta' pajjiżna. Bil-kuntrarju, pajjiżna għandu Prim Ministru li spiċċa poġġa lil Malta fuq l-lista l-griża li qed ittappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna.